Almet li zaza titlit għajrin, dejjem riditna naħdu bil-qalb għal-pada u mada fi Kristu. Hi kienet temmen fl-akbar sigrit, tobdi u tingħata l-Alla bil-fern, kebset il-fjamma li qatt ma ntfiet għal-pada u mada fi Kristu. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għat-tieni programm tagħna ta' qari spiritwali dwar il-ħajja tal-venerabbli fundatriċi tagħna Sorjeta Agostinjani, Sor Marija Teresa Spinelli. Insejħu fostna is-semmija Trinità Qaddisa bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nisimgħu wkoll waħda mit-talbiet żgħar li kienet tħobb ittenni il-venerabbli fundatriċi tagħna. Araw kemm hi sabiħa u tajjeb li jien u int nagħmluha tagħna wkoll. Irrid lill-Alla, irrid noġbu bil-purità, irrid biss dak li jrid hu. Irrid ngħix u mmut għalih. L-aħħar darba semmija konna qrajna dwar it-twelid u tfulija ta' Teresa. Illum mill-ktieb li jġib l-isem Oħroġ minn artek nibdew kapitlu 2 fuq l-adba taż-żożija. Jekk tiftakru, konna semmejna li Teresa imħabba l-qagħda finanzjarja tal-familja kellha tħalli l-istudju tagħha u terġa' lura fih dan il-familja. Wara li reġgħet irriturnat fil-familja, ftit wara batuha titħarreġ fix-xogħol tar-rakmu fid-deb għand waħda lliema. Dawn l-allima kienu jedukaw li tfajliet mhux biss fix-xogħol tal-idej, imma wkoll isaħħuhom fit-triq tal-virtù. L-allima sabu li Teresa kellha idea tal-ħelu biex tirrakma d-deb li kien xogħol apprezzat ħafna. Kienu jiltaqgħu żgħażagħ flimkien ikantaw, jitħqu u jiddiskutu. Il-ħolm tagħhom kien bħal ħolm tal-biċċa l-kbira taż-żgħażagħ ta' kull żmien li jkollhom żagħżugħ li jħobbhom, li jirrispetthom, li flimkien miegħu jiffurmaw familja sabiħa. Il-kelma fuq fomhom kienet imħabba. Kienu għalhekk jaqraw rumanzi, jisilfu u jselfu kodba lil xulxin u jargumentaw fuqhom. Dan l-ambjent kienu koll l-ambjent ta' tfajla Teresa. Bħalhom xtaqet li jkollha ġuvni li jbidlilha ħajjitha, imma fil-fond ta' qalba kienet dejjem issaqsi lilha nfisha, imma tgħid dilli mħabba xebbani. Tgħid dilli mħabba biżżejjed. Meta kienet tkun taħseb weda, kienet tiġija nostalġija għal kunvent tas-Sorijiet fejn kienet qed titgħallem. Kienet tiġbidha l-ħajja ta' skiet, il-ħajja maquda ma' Alla. Dan it-taħwit għaddew minnu bosta qaddisin fosthom Santu Wissin. U stess jistqar li bosta drabi kien iħoss li jagħmel dak li mhux xieraq biex jidher ħelu ma' sħabu kien jippreferi jitkaxkar mal-kurrent. U hekk kien jiġrila Teresa meta kienet tkun mitlufa fost sħaba. Is-sinjura li kienet tallim mar-rakmu mietet u Marija Teresa fi żmien sena reġgħet lura d-dar. L-iskola talmet taqra, tikteb, taħdem is-sumom u tirrakma. Għal dawk iż-żminijiet, għal tfajla kien ħafna. Issa kien wasal il-waqt li Marija Teresa taħseb għar-rasa. Bħalma kienet tidrawwa f'Malta, it-tfajliet kienu jiżżewġu anki ta' 16 sena u kien dmir il-ġenituri li jfittxu sieħeb għal bintom. Hawnhekk semmija ta' min isemmi is-sitwazzjoni politika ta' Ruma ta' dak iż-żmien. L-effetti tar-Rivoluzzjoni Franċiża bdew jinħassu sew. Il-Knisja f'Ruma kienet qiegħda ġarrab ħsarat kbar. Mikelanġ missier Marija Teresa ma kellux xogħol li jmexxih waħdu,
iżda maqut ma' ħafna oħrajn f'kooperazzjoni. Minħabba żminijiet korroħ li semmejna, il-familja Spinelli bdiet tfalli. Allura, l-ewwel pass li kellu jieħu l-missier kien li jżewweġ it-tfal. Ibnu ċensu bil-kemm kienet għalaq 22 sena li ma żewġuhx marmla sinjura ta' 48 sena jisimha Anna Marija Tarlati. Ma din mill-ewwel ma sabx xorti għax kienet mara xħieħa u għajjura u ġalet lill-familja Spinelli tbati mhux ftit. Lil Marija Teresa minħabba l-ħtieġa ekonomika tal-familja żewġuha l-irċertu Luigi Ravieli fil-5 ta' Ottubru 1805. Nibdew kapitlu 3 li dan iġib l-isem Mara miż-żewġa. Min kien dan Luigi Ravieli? Kien żagħżugħ ta' 20 sena u kien jaħdem fil-port ta' Ripa Grande u bekk kellu x'jaqsam ma' pajjiżi oħra barranin. Luigi seta' jkun infurmat dwar l-idejat ġodda rivoluzzjonarji ta' dak iż-żmien. Billi kien għadu fl-aqwa tiegħu huwa daħal bruħu b'ġismu fir-rewwixti politiċi li kienu jqumu. Luigi kien bniedem strambu bla qalb. Sor Serafina Frattali li għexet għal-bosta snin ma' Teresa ħadet it-tarif dwaru minn Ċensu u Teresa u tgħidilna li kif kien jittratta lil din il-mara żagħżugħa lanqas biss jitwemmen. M'għaddewx bosta ġimgħat li ma bediex iqum it-tilwim. Fost ħwejjeġ oħra Luigi ma ħallix li jom Teresa tirfes aktar f'daru. Teresa kienet tobdih u omma ma kienet tiġi għandha qatt. Iżda meta l-raġel tagħha kienet tgħidlu li omma vera ma kienx tkun ġieta id-dar, ma kienx jemmina u kien jibda jfajjar kemm jiflaħ fuq rasa u fuq wiċċa bla ħniena. Luigi kellu x'jaqsam mar-rivoluzzjonarji u allura biex ngħidu hekk kien jiżvoga l-passjoni tiegħu ta' illa, ta' mibeda u ta' vendigazzjoni fuq martu Teresa. Mhux darba u tnejn qeddida li joqtolha. Araw x'ġaraw. Lejla minnu, Luigi ġie lura d-dar tard burdata ħażina aktar mis-soltu. Beda jajjara u jtieha mill-lar. Marija Teresa b'sabar kbir ma tlissinx kelma biex minn għalija timmansaħ u trattarblu qalbu xi ftit. Iżda dan iktar ifferoċja, imma kif ma tiftaħx ħalqa qal. Kif kien fis-sakra u mimli illa dar lejha bil-erra u qalilha ejja miegħi ħamorru nimxu. Teresa ħasset roda ma' ġisimha kollu u beżgħet. Bil-kelma tajba qaltlu li ma kienx il-ħin u l-lejl kien daħal ġmielu. Lanqas biss laħqu ħarġu mid-dar li ma bedix jimbuttal quddiem u jgħaddiha minn triqat imwarba. F'dawk l-inħawi hemm knisja dedikata lil San Cosma u San Damjan. Fejn kien hemm ukoll devozzjoni speċjali lejn l-erwieħ tal-Purgatorju. Marija Teresa b'dak il-biża li ħakimha intelqet f'idejn l-erwieħ imqazza biex iħarsuha huma. Ir-raġel semaħħa tgedwet xi talb u iktar ifferoċja. Iva jitlob Alla issa nurejk. U minnu fih ħareġ mus u beta jagħti bih daqqit ħfief fuq din l-imsejkna vittma. Fis-sija u l-ħin jilmħu raġel libes il-bis militari u beda jisaq lejhom.
Fl-istess ħin dan il-personaġġ ma lissinx kelma. Wieġi beda jaraħ xkiel fis-saqajn u qabad il-martu għalila immorru lura d-dar. Imma flok ħada d-dar reġa' kaxkara f'post imwaħħax biex jerġa' jittanta joqtolha. Iżda jerġa' jfeċċ dak is-suldat misterjuż miexi warajhom. Tgħid min kien? Teresa bla tlaqliq tistqar li kienet ċuruħ Aziza tal-Purgatorju li jifdak il-waqt kifer tant kienet talbet biħrara biex iħarisa. Eżis semmija. Meta nġibu din ix-xena quddiem għajnejna, naraw tassew miraklu kif ġiet meħlusa mill-mewt Teresa dik il-lejla waħxija. Imma l-aktar għaġeb hu kif Teresa f'mumenti ta' biża' bħal dawn ma takkużax lil żewġa bħal għadu tagħha tfajla ta' 16-il sena ta' f'qagħda jekk imwera x'intilmaħ persuna oħra tistennija li tajjat u twerżaq għall-għajnuna. Iżda Teresa ma tlissinx kelma. Teresa hawnhekk turi mħabba vera biskit tagħha u bit-telqa tagħha f'idejn Alla. Kifer kemmu kifer għal Teresa jibqa' dejjem żewġa u wara kollox Alla żgur li jieħu ħsiebha. Kapitlu 4. Nisħtu jew nitlob għalih. Il-ktib tal-katekizmu li kien ħareġ fl-1796 kien jgħallem hekk. Dawk il-persuni mdejqa fi żwieġ minflok ma jirrabjaw igergru, jisħtu jew jidaw għandhom iduru lejn Alla fit-talb, jagħmlu l-karità u opri tajba biex jaqilgħu il-grazzja li joqogħdu war-rieda tiegħu biex jikbru fil-paċenzja fil-għawġ u biex jaqilgħu il-barka ħalli jissaportu għal-maħfra ta' dnubietu. Min kif ġabet ruħa Teresa Spinelli naraw eżis semmija li dan it-tallim eċitu tassew. Istess tistqar li f'sitwazzjoni ta' twejr ma konċ niprova tajt li fnieħdu bil-ħlewwa u għeġ dejjem fil-bisa Alla. Kont nintelaq f'idejn Alla, żgur li hu kien jagħtini l-qawwa fit-talb li bil-mod xi darba dan il-bniedem jikseb il-paċi tal-qalb. Baċċi ngħidu għaskiet, Marja Teresa qatt ma setet tiżvoga ma' ħadd. Omma kienet tkun taf mingħand il-ġirien, hija ridet tbati fi-skiet. Fl-istess ħin tgħidilna li qatt m'għadda minn moħħha li titilqu imma li tieħu paċenzja bih sakemm il-mulej joġbu. Eżis semmija de Teresa tgħidilna li din ir-rassenjazzjoni kien jitijila Ġesu. Din li mġiba biżżejjed eżis semmija ta' biex turina xi grad ta' qdusija kienet diġà laħqet din il-mara miż-żewġa feta egżajra.
Mhux ta' min jinsa li ma' dawn id-dbatijiet żewġa ma kienx iħallija tirċievi is-sagramenti kemm trid. Il-qudiem tgħidilna ja ħasra kemm tlift. Ġesu kien qed jippermetti dan kollu għal ġid tiegħi biex insir umli. Imma tajt jien kont nieħu kollox bi kbir. Forsi hawnhekk wieħed jaħseb li lil dan il-bniedem qed ngħid għall-żewġa qegħdin impinġuh ikraħ. Daqshekk biex nollu iżjed lil Marja Tereża xejn minn dan. Ta' min isemmi biss li dawk li kienu jiddiskrivu ir-rivoluzzjonarji ta' dak iż-żmien kienu jgħidu li kienu ftit inqas mixjaten. Tereża qatt ma ridet li xi ħadd ikun jaf x'inhu jiġri taħt is-saqaf tagħha. Imma dan ma setgħetx taħbih. Il-ġirien mhux darba u tnej kienu jisimgħu lajjat u t-teddid. Għalhekk huma stess marru jirrappurtaw kollox l-omma biex tieħu l-passi meħtieġa. Din għamlet rapport lill-Kardinar Vigarju tal-Papa f'Ruma li f'dak iż-żmien kien l-awtorità tal-post kemm fil-qasam spiritwali kif ukoll ċivili. Mill-ewwel ġiteġis li jifirduhom sakemm jistudjaw il-każ. Marija Tereża inġabret għal ftit mas-sorijiet li sejħulhom Maestre Pie Filippini. Il-vigarjat spiss kien ikollu jħabbat wiċċu hemm problemi ta' din ix-xorta. Jekk kien ikun hemm xi mara li qed tiġi maħqura minn żewġa biex jiskansawha minn kull periklu, kienu jibatuha f'waħda minn dawn id-djar reliġjużi b'dan il-għan. L-awtorità kienet tinterroga separatament lil miż-żewġin bit-tama li terġa' tgħinhom jinġabru bil-kwiet flimkien. Min kif ġi u intisseċ il-pjan tiegħu fuq Tereża, Alla kien diġà qed iħejjija biex twaqqaf reliġjużi li għad iridu jkunu għaddejja ta' Ġesu u Marija. Dan l-ispirtu ta' għaddejja kienet diġà qed tgħixu Tereża sa mill-ħajja miż-żewġa. Insibu f'Iżajja ġie umiljat u ma fetaħx fommu. Kien qisu ħaruf meħuta l-qatla bħal naġa li ma tiftaħx fomma quddiem min iġizza. Marja Tereża kienet toffri dawn id-dbatijiet lil Ġesu msallab. Kienet tieħu kollox minn idejn Alla. Tajt li l-mulej kien qed jiddistakka mill-fruqa tad-dinja biex jiftħilha triq oħra. L-awtorità fliet dan il-każ serju bir-reqqa. Semet kemm lil Luigi kif ukoll lil Tereża. Rigward dan il-mument kritiku fil-ħajja ta' Tereża, Sor Frattali li kitbet ħajjita tgħidilna li Tereża ma kellha ebda intenzjoni li tinfiret minn żewġa, imma pjuttost biex tirbaħ ruħ żewġa hi kienet lesta li tibqa' miegħu ħajjita kollha u ġarrab kollox fi-skiet. Waqt li kien qed jiġi mismuħ Luigi aktar għamel ħiltu biex jirnexxielu jieħu l-martu lura. Marja Tereża, fil-fatt, ma lisnitx kelma. Iżda ntelqet kollha kemm hi fil-providenza divina
u ħallit lis-superjuri tal-Knisja immexxu huma. Żewġa meta ra li ma ġietx lura telaqa għal kollox u qatt ħadd ma sema b'aħbaru iżjed. Marija Teresa fl-aħħar nett kellha laqa ma' ċertu Monsinjur Beneditt Fenalja li żamma l-jum kollu jistaqsi u jistħarreġ il-każ. Imma fija ra ċar il-pjan Alla u qalilha serraħ moħħok Teresa kull fejn tkun u terġax lura ma' żewġek. Jekk xi konfessur itik parir mod ieħor jgħidlu Monsinjur Fenalja ma jridx, ma jħallinix. Minkejja l-fatt li qaltlu li hi kienet ilha xorta waħda baqa' isostni li lura miegħu ma tmurx. U qawwila qalba. Alla, il-mulej Teresa irrid ħwejjeġ kbar minnek. Berika u ordnala biex tmur lura f'dar omma. F'dan il-perjodu li damet għand is-sorijiet, Alla laqqaha ma' ċertu Patri Franġisk Ċipriani, abbati tal-Kongregazzjoni Benedittina taċ-Ċelestini. Dan kien il-konfessur tagħha. Il-qudiem jilħaq isqof ta' Veroli u kien mhux biss l-aktar persuna li approva l-opra tagħha fit-twaqqif ta' monasteru, imma wkoll dak li kiteb kliem ta' tifħir fuqha meta waqgħet vittma ta' kalunji koroħ kif naraw iżjed il-qudiem. Dan il-Monsinjur kien dejjem jammira l-ispirtu qawwi ta' Marija Teresa u s-sens kbir ta' sakrifiċċju u penitenza. Allum nifqu hawn is-semmija nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Forsi tistaqsi x'inhu għaddej, ejja nuruk il-ħajja ifel, nimxu ferħana naqdu l-mulej, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Omna Teresa għexet fil-tal, għal-met li żgħażagħ titli f'qajrin, dejjem riditna naqdu bil-qalb, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Hi kienet temmen fl-akbar